F'dil katekesi tagħna eżisti se nkomplu nirriflettu dwar hekk l-Ispirtu Santu, il-persuna u l-preżenza u l-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Rajna diġà fit-tul l-Ispirtu Santu fil-ħajja ta' Ġesu u konna qegħdin naraw ukoll l-Ispirtu Santu fit-tagħlim ta' Ġesu. U l-ewwel punt li rajna kien li l-Ispirtu Santu huwa d-don ta' Ġesu glorifikat. Imbagħad dorna dawra mal-wedijiet li Ġesu għamlinna hekk dwar li se nirċievu l-Ispirtu. Imbagħad rajna t-tielet punt kien il-bżonn li nitolbu għad-don tal-Ispirtu Santu. Ir-raba' punt kien Ġesu x'jgħidilna dwar il-bżonn li nitwildu mill-Ispirtu Santu. Il-ħames kien Ġesu batna namdu f'isem l-Ispirtu Santu. Is-sitt punt kien huwa l-Ispirtu Santu li lilna jagħtina il-libertà bħala wlied Alla. Is-seba' punt li rajna kien huwa l-Ispirtu Santu huwa dak li jagħtina l-ħajja. Illum ħanmissu anke t-tmien aspett tal-tagħlim ta' Ġesu dwar l-Ispirtu Santu. It-tmien aspett li se naraw huwa l-fatt li l-Ispirtu Santu huwa dak li lilna ilbisna bil-qawwa. Jekk imorru fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli, f'kapitlu 1 vers 8, Ġesu jgħidilna dan il-kliem: Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Sammarija u satruf l-art. Eżisti dan huwa vers li jiena nqisu li huwa ħafna u ħafna importanti għalina bħala nsara. Anka fil-ħajja tal-Knisja llum il-ġurnata fid-diversi ċirkustanzi illi aħna qegħdin ngħixu. Kemm fuq livell personali, kemm fuq livell ta' familji, kemm fuq livell ta' komunitajiet, ta' parroċċi, ta' dioċesi, ta' Knisja universali. L-ewwel ħaġa żissiedi li tnejt hija din illi Ġesu ma wedniex Kristjaneżmu dajjef. Ma wedniex a powerless Christianity. Kristjaneżmu li huwa vojt mill-qawwa ta' Alla, ippermettu li ngħidha, mhuwiex Kristjaneżmu. Ħajja nisranija li hija vojta mill-qawwa ta' Alla mhijiex ħajja nisranija. Tista' tkun ħajja moralment tajba, jiġifieri nippruvaw nagħmlu t-tajjeb u nagħmlu xi l-ħażin, però dak li jiddistingwina bħala nsara mhijiex dik. Kull min jimxi f'reliġjon għandu intenzjoni tajba li rid jagħmel it-tajjeb u jelimina l-ħażin minn ħajtu. Minnu Buddist hekk jipprova jagħmel, minnu Musulman hekk jipprova jagħmel, minnu Ludi hekk jipprova jagħmel. Xi drabi anke minnu Ateu hekk jipprova jagħmel, jrid jagħmel it-tajjeb u ma jridx jagħmel ħażin. Dak li għamilna nsara u din eżisti nixtieq nenfasizza ħafna. Għaliex meta il-Kristjaneżmu nirriduċuh għal sempliċiment bħala regola morali jew etika, x'inhu tajjeb x'inhu ħażin, niżvujtjawh mill-qawwa tiegħu. Mill-qawwa tiegħu. Għaliex il-fidi nisranija eżistijej, ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu fiha l-mulej li lna rid jagħtina qawwa. Li jagħtina qawwa hija din l-esperjenza. Il-Kristjaneżmu profondament hu l-esperjenza ta' Alla fil-bniedem. Permezz ta' Sina Ġesu Kristu hija din il-qawwa li taħdem fina li mhijiex xi qawwa impersonali, mhijiex xi forza fl-ajru, imma din il-qawwa tal-Kristjaneżmu huwa persuna li jismu l-Ispirtu Santu. Ġesu għalinna ċar illi meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu intom tirċievu il-qawwa. U allura eżistijej, jekk naħdu din il-vers bil-maqlub, fejn aħna nħossuna dajfin u m'għandniex il-qawwa? X'għandna bżonn? Jekk nemmnu dal-kliem ta' Ġesu, ir-risposta hija waħda. Il-bżonn li għandna hija l-qawwa tal-Ispirtu.
qed nerġgħu niġu għal dak kollu diġà għalilna Ġesu li bżonn nitolbu l-Ispirtu Santu. U hawnhekk nixtieq lilek tieqaf għażis ħija għażis uħti. Iqaf ftit quddiem id-djufija tiegħek. Iqaf ftit quddiem il-mumenti ta' fallimenti. Iqaf ftit quddiem fejn tħossok m'intix qed ternexxi, fejn tħossok qed tagħżaq fl-ilma u dan nixtieq ngħid fuq livelli differenti. Ejjew nibdew mill-livell personali tagħna. Jekk hemm dnub fil-ħajja tiegħek, ħaġa li ħażina li qalbdek tiġbed lejha u tħossok li ma tistax tinqala minnha. Ix'inhi? Jista' jkun l-adulterju tal-qalb li qiegħed fih. Jista' jkun iċ-chatting li qed tagħmel bil-mezzi ta' teknoloġija ma' persuna barra miż-żwieġ tiegħek illi qed tgħid li m'hemm xejn ħażin u hija ġast biberija u f'qalbek taf li mhijiex hekk. U taf li qed tilab man-nar imma donnok tibqa' sħana ta' dan in-nar ma tistax tinqala minn hemm. Tixtieq imma tħossok dgħajjef. Ngħidu aħna jekk inti nħkimt mill-pornografija li tħossha ikbar minnek. Jekk tħossok bla qawwa il-mod kif titkellem, m'intix kapaċi trażżan il-sienek, il-mod kif inti titkellem fuq l-oħrajn. Xtejt fuq l-oħrajn. Jekk inti tħossok bla qawwa fuq innifsek, fuq l-ikel bla rażan li inti tiekol. Jekk inti tħossok bla qawwa fuq innifsek fuq l-infiq tal-flus, fuq ix-xiri. Jekk int tħossok bla qawwa fuq innifsek fuq il-mod kif inti taħdem jew ma taħdemx. Las, il-mod kif ittella x-xogħol jew le. Law fuq livelli personali kulħadd minna jista' jagħmel il-lista tiegħu eżistih. Kien tħossok bla qawwa li ma tistax tikkontrolla l-sienek lilek innifsek f'argument f'diskussjoni. Jista' jkun eżistih kan ħossuna bla qawwa l-mod kif nimmaniġġjaw neħħendiljaw il-familja. Tħossok bla qawwa biex taħfer il-persuni li beġġawk. Jekk inti tħossok bla qawwa kif taħfer il-sħabek fuq ix-xogħol li jagħmlulek il-ħsara. Il-boss tiegħek ta' fuq ix-xogħol, il ta' fuqek. Il-min għamillek mala fama, il-min gideb kontrik. Immin ġabek fl-inkwiet. Jekk inti tħossok bla qawwa fil-prayer group tiegħek, fil-komunità reliġjuża tiegħek. Tħossok illi hemm ċerta bżonn ċerta bidliet imma m'għandikx il-qawwa li tagħmilhom u qiegħed f'pożizzjoni li minnek hija mistennija li taħdem għal ċerti bidliet. Jekk tħossok bla qawwa li tiddeċiedi. U l-pożizzjoni tiegħek tirrikjedi li inti tieħu ċerti deċiżjonijiet iebsa. L-istess fil-parroċċja jeżistih. Jekk nħossuna bla qawwa quddiem ċerti realtajiet, ċerti bidliet li għandna bżonn nagħmlu, imma nsibuha diffiċli nagħmluhom għal mit-telf raġuni, validi jew skużi. Anke fid-djoċesi. Jekk nħossuna bla qawwa fil-Knisja b'mod ġenerali f'Malta u f'Għawdex, quddiem ċerti ċirkustanzi, ċerti sfidi li għandna anke f'soċjetà li qed titbiddel b'mod radikali, li titbiegħed dejjem aktar mill-eruq insara u mill-persuna ta' Ġesu, u nħossuna dgħajfin quddiem din il-mewġa. Is-soluzzjoni li jagħtina Ġesu ċertament mhijiex waħedha, imma f'kuntest, hija illi aħna nirċievu l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Din il-qawwa mhijiex ġejja minn nfusna biex nagħmlu li għandna nagħmlu, biex ngħixu ta' nsara, biex inwettqu l-vokazzjoni tagħna, biex ngħix il-missjoni tiegħi ta' saċerdot, biex tgħix il-missjoni tiegħek ta' miżżewweġ, ta' soru, ta' isqof, ta' superjur, ta' komunità, ta' leader fil-prayer group, ta' kappillan f'parroċċja, ta' saċerdot, fi skola, ix'inhi l-ministeru tagħna. Dil-qawwa tiġi mill-Ispirtu Santu. Eżisti permettuli, xi drabi aħna fil-Knisja erġajna sirna Pelaġjani. Pelagju min kien? Kien persuna li kien qed jinnega l-grazza tagħha fi żmien Sant Agustin.
u kien jattribwixxi kollox għal qawwa fuq nfusna. Li Ġesu kien eżempju morali ta' gwida imma nagħmlu kollox bil-qawwa tagħna. Niċħdu il-qawwa tal-Alla, niċħdu l-grazza tal-Alla, mhux fit-teorija ma fil-prattika. Il-mod kif aħna ngħixu. Il-mod kif aħna niddeċidu, il-mod kif aħna naqtaw qalbna jew le, il-mod kif aħna nipperseveraw jew le. Xi drabi jeżisti meta aħna nirġu niffukaw kollox fuq il-qawwiet umani tagħna. Donnu kollox irridu nagħmlu aħna, kollox bil-qawwa tagħna, aħna nirġu nsiru pelaġjani, jiġifieri eretiċi anke fil-Knisja. Knisja li ma temminx fil-qawwa tal-Alla, fil-qawwa tal-Ispirtu. U meta ngħid ma temminx, mhux fit-teorija fil-kredu, fil-prattika, għax aħna nistgħu jkollna l-atejiżmu prattiku anke bejnietna bħala ansara, anke fih dan il-komunitajiet tagħna. Jekk aħna fil-proġetti tagħna, fil-programmazzjoni pastorali tagħna m'hemm spazju għal qawwa tal-Ispirtu, birispett kollu lejn kulħadd, huma biss proġetti tagħna. Huma biss proġetti tagħna. U nistgħu mingħajr ma nindunaw aħna niċħdu il-qawwa tal-Alla. Forsi wkoll għax ma nemnux f'din il-qawwa tal-Ispirtu. Forsi għax ma nemnux. Din il-kelma ta' Ġesu eżistijej, il-Knisja fil-bidu min jaf kemm il-darba kellha bżonn niddur lejha. Ġesu jagħti din il-kelma lill-apostli qabel ma hu jitla s-sema, qabel ma jiġi glorifikat lura fih dan il-missier. Waħda minn propju l-aħħar kliem li Ġesu jagħti lill-apostli. Jatin. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu intom tirċivu l-qawwa. U din min jaf kemm kellu bżonn jiftakru għaliex il-missjoni li Ġesu fdalhom kienet kbira. Wara Ġesu jgħidilhom u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm fil-Ludija kollha, Sammarija satlu fl-art. Inhom tista' timmaġinaw daw il-povri apostli mbeżżajn kif kienu. Bid-dubji li kellhom, Sammattaw jgħidilna l qabel ma Ġesu tela s-sema, inxteħtu jadurawh, imma ħut minnhom iddubitaw. Iddubitaw. Ġifieri tistgħu timmaġinaw inti persuna li tiddubita minn Ġesu, persuna magħżula minn Ġesu. U per l-istess persuna tiddubita minn Ġesu. Mhijiex konvinta f'kelma waħda minnu. U tisma' l-Ġesu li ben Alla l-ħaj. Jafdalek dil-missjoni fidejk, int tkun xut tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija, Sammarija u satru fl-art. Propju inti li inti mbezza, inti li tħossok inkapaċi, inti li din kollox huwa kontrika minn Ġerusalemm x'kienet. Ġerusalemm il-post fej Kristu kien maqtul, fej Kristu kien der bħala saħta fuq salib, u propju hemm fejn Ġesu jidher l-ikbar fallut, l-ewwel post li huma jridu jagħtu xhieda tiegħu, iva, minn hemm. Alla jibdiha minn hemm. Mhux mixin kim ieħor, minn hemm, mill-iktar post diffiċli. Minn hemm jibdilhom il-missjoni Ġesu, l-iktar post fejn kulħadd għadu jiftakar dan Kristu kif ġie maqtul bħala kriminal. Hemm. Fejn l-appost li għadhom ibatu l-mistħija, il-biża li tista' tkun mislilhom wara l-qatlu il-Ġesu. Ejdu li xibqa' fik, kieku mhux kien hemm il-qawwa dil-kelma qawwija, intom ħadd tirċievu l-qawwa meta jiġi l-Ispirtu, kif qatt setgħu ikunu xhieda ta' Ġesu. Aħna xi drabi eżistijej nistgħu nenfasizzaw anke fi żminijietna il-bżonn ta' dak li ngħidula l-evanġelizzazzjoni. Jiġifieri li aħna nħabbru l-Ġesu li dinja tal-lum, li aħna nkunu xhieda ta' Kristu fid-dinja tal-lum. Però li ngħidu dan biss u ma ngħidux li din irridu nagħmluha fil-qawwa tal-Ispirtu Santu, nkunu qegħdin ngħidu nofs mandat li tagħna Ġesu. Għax Ġesu ma batniex biex inkunu xhieda tiegħu full stop, Ġesu qalna l-ewwel nagħtikom il-qawwa tal-Ispirtu u mbagħad tistgħu tkunu xhieda tiegħi. Noqogħdu attenti li aħna eżistijej ma nippruvawx inkunu xhieda ta' Ġesu mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għax nagħmlu fjask kbir. Ejjew nammettu il-bżonn li għandna tal-qawwa tal-Alla.
U l-qawwa tal-Ispirtu Santu eżisti kif timmanifesta lilha nfisha. Jekk inħarsu lejn l-atti tal-Apostli u jekk il-ħajja ta' Ġesu, l-qawwa tal-Ispirtu Santu turi lilha nfisha b'mod evidenti, b'mod viżibbli, mhux ta' parsi. Għati ftit eżempji, l-qawwa tal-Ispirtu ħarġet pereżempju fil-kuraġġ, il-boldness, li biha l-Apostli pritkaw fil-bidu tal-Knisja. Kienu jippritkaw b'kuraġġ u b'determinazzjoni, b'entużjażmu, naqraw il-pritki ta' Pietru u Pawlu, ta' Stefanu. Ma kienux xi kliem ħelu, ma kienux xi ħaġa soft, ma kienux xi ħaġa biex joqogħdu jintoġbu, imma kien hemm ċerta qawwa fil-kelma tagħhom. Li din kienet ġejja mill-forza tal-Ispirtu Santu ġewwa fihom, minn dil-qawwa tal-Ispirtu li ħarġet minnhom, eżisti li kienet taħdem ġewwa fihom. Din il-konvinzjoni, mhux biss il-kuraġġ, il-konvinzjoni li biha kienu jitkellmu dwar Ġesu. Il-Knisja fil-bidu dejjem pritkat iċ-ċertezza li Ġesu huwa l-uniku Salvatur. B'rispett kollu li kulħadd xi drabi aħna llum anke saċerdoti. Nistgħu naqgħu fl-iżbal li nippritkaw id-dubji flok iċ-ċertezza. Għax forsi għax jista' jkun ibda mill-mod kif nagħmlu l-Bibja għal mod kif nippritkaw fuq l-ambone. Il-mod kif anka persuni tal-Knisja qegħdin iħarsu lejn il-kelma talla x'qed niżiraw mill-kelma talla. Meta nibdew inpoġġu kollox il-kelma talla rajt għandha l-eżeġeżi tagħha, għandha l-istudji bibliċi tagħha, però fl-aħħar hija kelma talla u nilqawha bħala kelma talla. U jekk aħna nrawmu ġenerazzjoni anke ta' saċerdoti biktar dubji fuq il-kelma milli konvinzjonijiet, noqgħdu attenti. U anke l-predikazzjoni tagħna, għax forsi għax jista' jkun Ġesu ma riċi, noqgħdu attenti. Aħna msejħin li nxandru l-verità, aħna msejħin biex nxandru iċ-ċertezza ta' dak li qal Ġesu, ta' dak li hu Kristu, ta' dak li hi l-missjoni tiegħu. Anke meta niġu biex nitkellmu dwar reliġjonijiet oħrajn eżisti. Reliġjonijiet li mhumiex insara. U dik li hija l-verità ta' Knisja Kattolika anka fid-dawl ta' knejjes oħrajn li mhumiex kattoliċi, ħutna nsara mifrudin minna. Ma nistgħux nilabu bil-verità, ma konvinzjoni rridu nippritkaw. Jekk aħna l-predikaturi maħnissa nkunu konvinti aħna minn Kristu mill-kelma tiegħu u mit-talim tal-Knisja, jekk aħna ninżiraw dubju fl-istess talim tal-Knisja, nkunu aħna stess li nħawdu l-imħuħ tan-nies li nżiraw is-sikrana qalb il-merħla talla li toħroġ minn fom min suppost jiżra l-verità, iċ-ċertezza, l-konvinzjoni, noqgħdu attenti eżisti. Għaliex maħniex ngħinu il-poplu talla biex jikber fir-relazzjoni tiegħu mal-Alla. U anke xejtan jista' jaqgħda bina. Naf li dak li mhux ħajinżel ħelu wasal ma' kulħadd eżisti. Però bir-rispett kollu li kulħadd ma jinteressanix dak li jkun xi jaħseb. Imma il-verità tal-kelma ta' Ġesu ġini. L-ewwel Knisja pritkaċċar il-konvinzjoni li Kristu kien l-uniku Salvatur u m'hemm Salvatur ieħor barra minnu. U aħna din għamnuha b'mod sieħ. Aħna din eżisti għandna bżonn nipritkaw dil-konvinzjoni li Kristu biss ħajsalvana. Kemm aħna fil-verità dan il-messaġġ din inwassluh b'konvinzjoni. Mhux forsi, mhux jekk. Xi kultant hekk inħossna li ħut minna aħna kollu nirreferu n-nies għand kulħadd. Għand psikoloġi, għand psikjatri, għand tobba, għand counselors. U tajjeb. Il-bniedem għandu bżonn dil-għajnuna. Però kemm minna verament aħna bl-istess konvinzjoni nirriferu n-nies għand Ġesu? Kemm minna għandna l-konvinzjoni tal-kelma tal-li dinna tolbu taqala u fitxu siba għabtu jiftulkom? Mela l-kuraġġ, il-konvinzjoni. Il-qawwa tal-fejqan eżisti. Din il-qawwa deret fil-bidu tal-Knisja bil-qawwa tal-apostli kienu jfejqu f'isem Ġesu. Debu fid-demandix imam dak li għandi sanadik f'isem Ġesu u mwimxi tant għandna episodji. Il-Knisja fil-bidu miftuħa għal qawwa ħajja tal-Ispirtu Santu li jfejja. B'dispjaċir ngħid għandna nies fi żminijietna llum anke saċerdoti li ma jemmnux fil-qawwa ta' Ġesu li jfejja. Mhux qed ngħidha bi kritika li ħadd, qed ngħidha b'verità li l-kelma talla, però biftuħ tajnina kulħadd. Eżisti. Ċertament la rridu nkunu
kif jgħidu t-Taljani inkreduli u laqqas inkreduloni. Ġifieri kollox hu miraklu għax dak huwa ħażin u li l-mirakli ma jsistux dak ħażin min-naħa l-oħra. Imma li konna l-ftuħ dak li qed ngħid, il-ftuħ għal-qawwa tal-Alla, mulli għadu jfejqa llum. Kemm għadna li nipritkawa, infakru n-nies jekk aħna ma nsemmawx il-verità li Kristu għadu jfejqa, li Kristu għadu jaħles mill-qawwa tax-Xitan. L-apposti fil-Knisa bil-qawwa tal-Ispirtu. Ħelsu n-nies mill-ħakma tax-Xitan, mhux daħlulhom id-dubi x-Xitan jeżistix jew le. Imma ħelsuhom bil-ħakma tax-Xitan. Naraw episodji differenti. Eżisti hija l-qawwa tal-imħabba wkoll li jagħtina l-Ispirtu Santu. San Pawli jidinna Rumani 5:5 illi l-Ispirtu Santu l-imħabba tal-Alla msawba fil-qlubna permezz tal-Ispirtu Santu. Il-forza li aħna nħobbu il-xurxin bħala l-ikbar sinjal ta' xida tagħna għal Ġesu, ma tiġix minn nfusna ma tiġi mill-qawwa tal-Ispirtu. Mhijiex li maħabba umana tiegħi, imma l-maħabba tal-Ispirtu Santu ġewwa fija. U din deret mod viżibbli u konkret taħt żewġ aspetti partikolari fil-Knisja tal-bidu li kienu jaqsmu kollox bejniethom, dil komunjoni li kellha l-isfidi tagħha kif nafu mill-bidunet, ma nix nseħħlu fiha. Imma din kienet frott tal-Ispirtu Santu tal-qawwa tiegħu fl-insara. X'fadal minn dil-komunjoni ta' bejnietna? X'sinjal aħna ta' għaqda fl-imħabba tal-Alla għad-dinja li ma temminx? U il-qawwa tal-Ispirtu kif deret anka fil-Knisja tal-bidu fil-ġabra kbira li għamlet għall-foqra permessa San Pawl meta l-profeta Agapu anka kien imnebbaħ mill-Ispirtu li ġej mument ibes u għalhekk ħadu ħsieb il-foqra. L-Ispirtu wassal il-Knisja li tuħsib il-foqra. Din il-forza eżistej tal-Ispirtu Santu li natina noħorġu minn nfusna u nersqu lejn minnu fqiru batut. Dawn huma kollha l-mod kif kienu xhieda fil-qawwa tal-Ispirtu Santu, mhux fil-qawwa umana tagħhom. Il-Knisja tal-bidu li kellha xhieda oħra li tat bil-qawwa tal-Ispirtu fil-persuna ta' Stifnu, il-maħfra lejna dewwa. Nafu l-Knisja tal-bidu kien Knisja tal-martri, ġiet ippersegwitati randrabi. Ġagbu ġie maqtul, Stifnu ġie maqtul, Pitru ġie maqtul, Pawlu ġie maqtul, Indri ġie maqtul. U l-Knisja wrid il-forza tal-Ispirtu fiha bil-qawwa tal-maħfra. Meta aħna ngħidu x'għalija diffiċli naħfer, min qallek li taħfer bil-qawwa tiegħek qalbi u bil-qawwa tal-Ispirtu li aħna nistgħu. Ċertament hemm il-proċessi umani fuq dan kollu li qed ngħid li aħna nreddu minnhom u mhux qed ninnegom. Li qed nenfasizza imma li aħna maħniex ikkundannati għad-djufija umana tagħna jew għad-dnub tagħna jew għall-inkapaċità tagħna. Imma aħna mal-missjoni li tagħna Ġesu tagħna l-qawwa. Ejjew ma mmorrux nagħmlu l-missjoni ta' Ġesu mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jekk din hija s-sitwazzjoni tagħna u jiena magħkom ejjew nikkonvertu minn dan id-dnub. Ejjew nistqarru li dan id-dnub fina, sirna Pelaġjani. Li għandna bżonn nindmu meta nippruvaw ngħixu l-missjoni li tagħna Ġesu mingħajr il-forza tal-Ispirtu Santu li tiġi permezz tat-talb, li tiġi fis-sawm, tiġi f'kuntatt mal-kelma tal-Alla, tiġi fl-Ewkaristija, fis-sagramenti, fil-komunjoni ta' bejnietna. Jalla eżisti din il-kelma nożżuha bil-qalb, mill-qalb. Morru markawha fil-Bibja tagħkom. Atti tal-Apostli, kapitlu 1, vers 8. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Sammarija u satru fl-art. Nixtieq nagħlaq eżisti billi nagħmel talba magħkom permezz anke ta' din il-kelma li smajn issa. Biex ma tkunx biss kelma imma l-muritna l-qawwa li nixuha. Għalhekk Mister Ħanin aħna nġi quddiemek f'isem Sidna Ġesu Kristu. Infaħruk u nirringrazzjawk Pa li Ġesu tagħna din il-weda li aħna llum nemnuha b'mod sieħ. Il-weda li aħna ħnirċievu d-don u l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex bil-qawwa tiegħu nkunu xhieda kull fejn Ġesu jridna. Għalhekk Pa f'isem Ġesu nitolbok, sewwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq kull min qed jisma' din il-katakesi tal-ħin. Nitolbok mulejsa biex inti teħles mill-biżgħat. Nitolbok mulej biex inti teħles mill-konflitti.
Nitolbok mulejsa biex inti ittina l-karizmi, id-doni kollha meħtieġa. Nitolbok mulejsa biex tagħti il-qawwa, tagħti l-erf, tagħti l-fidi mulej. Tneħħi l-biżat, toħroġna l-barra mulej mill-knejjes tagħna. Tagħti l-qawwa fil-familji tagħna. Sewwa b'din il-qawwa tal-Ispirtu Santu mulej Ġesu. Ejja Spiritu Santu, ejja mlina bil-qawwa tiegħek. U nirringrazzjawk Spiritu Qaddis għal ħwejjeġ kbar li inti tixtieq tagħmel ġewwa fina. Spiritu Santu, ejna niftu qalbna beraħ għal qawwa tiegħek ħalli fina u permezz tagħna ikun glorifikat Ġesu issa u fl-eternità.